Eżis, mistednin distinti ma fuq kollox bib il-koll. Jina ħossni li kont privileġġjata ħafna li dal-aħħar 3 snin meta beda tnieda mill-Akkademja tal-Malti dan l-unur tal-medalja tad-deb mhux veru. Ħossni tassew privileġġjata li rnexxieli tal-anqas insegwi 3 puntati ta' dan l-unur. Da se jkun l-aħħar darba bħala President li ħankun preżenti u li nippreżenta lil din il-medalja tad-deb li preżentajt lil Trevor. Irrid nibda billi nataħajr minn qalbi l-Akkademja. Ta' dal-privileġġ li tatni li kull meta tkellimna u kull meta kellhom xi idea wettquha u kelli l-opportunità li nkun fosthom imma wkoll li għamlu dan il-palazz ħaj b'dak li jixraqlu. Billi intuża biex nippromovu u nesponu u nagħtu viżibilità lil-lingwa mill-isbaħ tagħna. Lingwa li bla dubju ta' xejn jiena meta nibda naħseb imma eżattament x'itina l-iktar identità. Jiena dejjem naqa' fuq il-lingwa u ngħid din l-iktar li tina identità. Din waħda u niġifri aħna biss bħala poplu. Imma ukoll mhux għax nitkellmu aħna biss. Huwa awtentiku għaliex l-istess lingwa tagħna tirrifletti minn aħna u l-istorja tagħna. Jien ngħid anke l-pożizzjoni tagħna tirrifletti minħabba is-semitiku mbagħad il-mod kif nikdbuh tirrifletti il-pożizzjoni ċentrali tagħna anke fil-Baħar Mediterran. U allura ta' Maltija issa ma nqas għandi kliem biżżejjed biex nagħtiħar lill-Akkademja li dejjem baqgħet iżżomm dan il-legat qawwi ta' ommijietna u missirietna l-antenati tagħna, ta' din il-lingwa mill-isbaħ, ta' din il-lingwa li lilna tagħmilna aħna minn aħna. U jiena magħkom naqsam Trevor għamel żewġ kummenti li jiena nidentifika ħafna ruħi magħhom. Li ħafna drabi meta nibdew nitkellmu fuq il-lingwa tagħna dejjem nitkellmu fuq tħassib li għandna jekk din tisparixxi jew le. U nistqar magħkom li kemm ili President dal-aħħar 5 snin jekk tkellimt f'ma nafx kemm il-post, probabbli 8 minn kull 10 darbiet li kelli nitkellem kelli nuża l-lingwa Ingliża. U kull darba li kolli nagħmel dan minn kelli nkun qed nindirizza fil-maġġoranza tan-nies qudiemi Maltin, kważi niġi niskrupla u nibda ngħid imma jiena mhux bil-Malti għandi nitkellem bħala l-kap tal-Istat, imma mbagħad nerġa' nispiċċa naqa' l-lingwa Ingliża biex nassigura li niftiem ma' kull min ikun preżenti. Ġifieri r-realtà tagħna hi llum li tant qed ngħixu fil-veru sens tal-kelma f'soċjetà multikulturali u tant allura għandna taħlit li kull darba jien jew ħafna drabi kelli nagħżel il-lingwa Ingliża biex nikkomunika biha. U allura naħseb li hawn għandna sfida ħafna kbar issa. Għaliex nistgħu anke meta forsi ma jkollniex daqshekk il-bżonn biex nikkomunikaw, tista' tiġina ferm aktar faċli li nikkomunikaw b'lingwa mhix tagħna milli bil-sienna. U naħseb li hawn irridu nibdew naħsbu outside the box kif se nagħmlu biex nippromovu u nagħtu iktar viżibilità lill-lingwa tagħna mat-tfal fl-iskejjel u maż-żgħażagħ tagħna. Hemm bżonn naħseb li naħsbu wkoll fuq attivitajiet interessanti ta' xi tip fejn kważi ninċentivaw u nimmotivaw lit-tfal u żgħażagħ tagħna biex din lingwa jarfu, l-lingwa tagħna jarfuha u japprezzawha u jożuha. Diġà għandna d-diffikultajiet li ħafna mit-tagħlim u mit-tekst li nużaw fl-iskejjel tagħna għal diversi suġġetti ġejjin mill-Ingliżi, ġifieri di diġà hija ħanajdu hekk żvantaġġ għalina. U tinduna anke meta nkunu qegħdin ikollna ħafna diskussjonijiet hawnhekk fuq oqsma differenti
u forsi speċjalizzati, id-diskursata minn kell li nkunu kollha Maltin nikkomunikaw bil-lingwa Ingliża. Ġifieri għandna ħafna hurdles ħanejdu hekk, għandna ħafna sfidi qudiemna. U allura naħseb nemmen li se jkun jeħtieġ li l-Akkademja taħseb aktar outside the box ta' kif ħanaqbdu l-żgħażagħ tagħna, l-tfal tagħna, jien ngħid fiċ-ċokol irridu nagħmlu din biex nħarsu li l-lingwa tagħna bħala l-sin tagħna bħala importanti. U ma tispiċċax lingwa li aħna nitkellmuha bejn minn nies. Jekk inħarsu lejn xulxin indunaw li aħna hawnhekk kollha ta' ċerta età. U allura ħajkun nemmen ħafna li hemm bżonn li bħalma jgħid il-qawl ma mettu jmur għall-muntanja. U rridu naħsbu ta' kif aħna naqbdu tfal tagħna mhux biżżejjed li talmu l-Malti fl-iskejjel. Jiena nemmen li rridu kun hemm ħafna aktar għarfien tal-letteratura Maltija, tal-proża Maltija, tal-ġimil tal-lingwa tagħna. Meta tassew tħobb lil-sin tagħna u tażel biex tikteb bih, tirrealizza li huwa profond, huwa font u verament għandu ġmil tiegħu li tista' tużah ħanajdu hekk b'mod mill-iktar mirqum. Allura grazzi l-Akkademja u nħares il-qudiem għal-iktar attivitajiet u attivitajiet ukoll li jkunu mirati biex ninċentivaw l-tfal tagħna u l-żgħażagħ tagħna jimirħu aktar fil-letteratura Maltija ħalli japprezzaw dan il-silna. Minna ħal-oħra rrid nifraħ lil Trevor, ma nafx fejn mar, mhux qiegħed quddiem, suppost qiegħed quddiem Trevor. Bla dubju ta' xejn Trevor huwa wieħed mill-kittieba tagħna li jagħmlilna unur għal mod prolifiku, għal mod ta' kif għażel il-silna biex jagħti ħġieħ u jagħti ġieħ lilna u jagħti ġieħ lin-nazzjon tagħna. Jiena informata li xi 130 pubblikazzjoni. Trevor ma nafx hekk in-numru u x'tajjeb qaluli, imma mill-1971 130 pubblikazzjoni huwa kontribut mill-iktar u mill-isbaħ u mill-iktar qawwi. U allura rrid ngħidla grazzi fiżem il-poplu Malti u għawċi ta' dal-kontribut mill-iktar kbir u grazzi wkoll ta' kemm għallimt studenti u m'għandix dubju li kemm għaddejtilhom ukoll il-passjoni u l-imħabba għall-ilsienna. Fl-aħħar nett irrid ukoll ngħid grazzi lill-Akkademja mhux biss ta' ħidmieta biex iżżomm ħaj dan il-legat qawwi tal-silna, imma wkoll tal-kollaborazzjoni mill-aqwa u mill-isbaħ li kellna matul il-presidenza tiegħi bis-saħħa ta' Matilda li dejjem żammet taqqat il-ħoloq flimkien, ħdimna ħafna fuq book launches, fuq serati u lejliet letterarji, provajna kemm jista' jkun inżommu attività għaddejja ħalli din l-identità tagħna dal-ilsien mill-isbaħ tagħna inżommu ħaj. Mbagħad inħossni kburija ħafna bil-librerija. Ġifieri jiena jekk tgħiduli li l-iktar kamra l-qalbek hija propju l-librerija. U għal-qalbi għaliex għandi konvinzjoni li bis-saħħa tal-ftehim li għamilna mal-Akkademja li dejjem ngħidilha din hija s-sede anke meta jiġi xi ħadd u jippreżenta xi kotba. Ngħidha hawnhekk dis-sede tal-Akkademja tal-Malti. Nħossni kburija b'dal-ftehim u moħħi mistrieħ ukoll li jekk Alla jrid il-librerija tkompli tikber. Nirringrazzja wkoll il-Dipartiment tal-Libreriji Pubbliċi li jingħaqdu flimkien qed jikkollaboraw mal-Akkademja biex ikollna librerija li tkun ukoll miżmuma b'mod professjonali u nafu x'hemm. U allura nerġa' inħeġġeġ il-kulħadd biex tmexxu l-kelma mal-awturi u l-pubblikaturi Maltin ħalli kemm jista' jkun jippreżentaw pubblikazzjonijiet ta' kittieba tagħna letteratura Maltija biex ikollna kemm jista' jkun librerija li tkun intatta ħalli tassew tkun militenzja li tagħmel ġieħ lill-letteratura Maltija imma wkoll lill-awturi Maltin. Fl-aħħar nett nirringrazzja kull wieħed waħda minnkom tal-appoġġ li dejjem tagħtu f'dawn is-serati u li
tattendu biex ġarkom biex propju inkomplu kważi ngħid nitpaxxew bil-lingwa mill-isbaħ tagħna u wkoll tkomplu tagħtu kuraġġ lill-Akkademja tal-Malti ħalli tkompli taħdem, ħalli nkomplu nġibu fuq quddiem u nagħtu viżibilità lil-irsienna imma wkoll lill-awturi bravi Maltin. Proset l-Akkademja, proset Reven.